Budget li joffri serħan il-moħħ fis-sigurtà fil-pajjiż flimkien ma' aktar opportunitajiet ta' impjiegi. Dan kien il-messaġġ ewlieni li beda bih il-Ministru Byron Camilleri waqt id-diskussjoni dwar l-estimi finanzjarji tal-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol li hu responsabbli minnu. Fil-fatt, u elenka kif il-budget tas-sena d-dieħla se jkompli jnaqqas it-taxxi, jżid il-pagi u jtejjeb il-kundizzjonijiet fuq il-post tax-xogħol. Fakkar kif grazzi għal miżuri budget wara ieħor, ir-riżultati qed juru waħedhom kif Malta għandha rata baxxa ta' kriminalità. Fil-fatt, waqt li lura fl-2004 l-kriminalità kienet fir-rata ta' 45 reat għal kull 1000 persuna, 20 sena wara, din niżlet għal 30 għal kull 1000 bit-tnaqqis fir-reati ta' 35%. Brabta mal-immigrazzjoni regolari, il-Ministru rrefera l-lista ta' 4 pajjiżi li jeħtieġu l-akbar għajnuna biex jimmitigaw il-problemi relatati, iżda din ma tinkludix lil pajjiżna, grazzi għall laqal ta' politika ġusta imħadna minn Gvern Laburista. Il-Ministru Camilleri elenka li permezz tal-Budget 2026 l-investiment fil-korpi dixxiplinati u fi programmi ta' riabilitazzjoni għal priġunieri fost l-oħrajn se jissokta. Li għedu l-nies, Sur President, hija li dawn ir-riżultati li ksibna se nkomplu niksbuhom. Li għedu l-nies huwa li bħalma minna f'daw is-snin li ninvestu direttament fil-ħaddiema ħanibqgħu nagħmluh. Jekk wedna lil ħaddiema li ħankunu spalla ma' spalla magħhom, ħanagħmluha. Jekk jonqos ftehimiet kollettivi parti minn dak ċiklu kbir li qed nagħmlu, ser nibqgħu nagħmluh. Għaliex? Għaliex qalbna tħabbat mal-ħaddiema, qalbna tħabbat mal-familja.